7 ta' Settembru, San Clodorald. Abbati u konfessur, għex fej snin 522 u 560. Dan il-qaddis kien in-neputi ta' Klovju, fundatur tar-Renju tal-Franki, u martu Santa Clotilde. Wara l-mewt tal-ġenituri tiegħu kienet in-nanna Clotilde Reġina Armla li ħadet ħsieb tiegħu u taż-żewġ ħutu subien. Wara l-mewt ta' missieru, it-tzijiet tiegħu fittxew li jaħtfu t-tron ta' missieru billi ippjanaw kif se joqtlu lilu u lil-ħutu. Irnexxielhom joqtlu lil-ħutu fil-waqt li hu ħarab u mar ġo santwarju ma' San Remigio, l-isqof ta' Reims, li jinsab b'distanza qasira minn Pariġi. U hekk minn tfulitu sa żożitu kiber taħt il-gwida u l-protezzjoni ta' dan l-isqof qaddis u n-nanna qaddisa tiegħu. Ftit li xejn huwa magħruf dwar il-ħajja tiegħu mill-età ta' 5 snin sa 18 sena. Huwa għex ħafna minn dawn is-snin mal-isqof ta' Reims u fl-aħħar snin ma' San Severino Eremita. Matul dawn is-snin ta' formazzjoni huwa qorob aktar lejn Alla permezz tas-silenzju u tas-solitudni. Għalkemm din l-istil ta' ħajja kienet imġela fuqu minħabba l-attentat ta' tzijiet fuq ħajtu, huwa kiber japprezza is-separazzjoni tiegħu mid-dinja u l-ħajja ta' silenzju. Fl-età ta' 20 sena, San Clodold ħalla l-eremitaġġ tiegħu der quddiem l-isqof ta' Pariġi imdawwar bil-mexxejja reliġjużi u ċivili u l-membri tal-familja rjali, il-familja irjali tiegħu. Huwa kien prinċep u werriet tat-tron, huwa der libes ħwejjeġ irjali u kellu imqas fit waħda u ċoqqa fl-oħra. Huwa offra iċ-ċoqqa lill-isqof li libbisielu bħala simbolu tar-rikkezzi spiritwali aktar milli dik materjali u bl-imqas l-isqof qata' ix-xagħar twil tiegħu li kien simbolu tar-regalità tiegħu. Fis-silenzju u s-solitudni tal-ermitaġġ tiegħu huwa stabbilixxa prijoritajiet f'ħajtu. Huwa kien jaf id-differenza bejn il-pjaċiri vera u dawk foloz. Wara l-mewt tal-eremita San Severino huwa telaq mill-inħawi ta' Pariġi biex isib aktar solitudni fil-foresta. Huwa fittex is-silenzju biex ikun jista' jikkomunika ma' Alla aktar mill-qrib fil-waqt li jitlob għal ħtiġijiet tan-nies. Alla wieġeb għat-talba tiegħu b'mod stramb billi bagħat lin-nies biex ifittxuh fil-foresta. Huma marru bil-mejjiet minħabba li semgħu li kellu d-don tal-fejqan tal-ġisem u tar-ruħ. Il-ministeru tiegħu kien dak tal-fejqan u r-rikonċiljazzjoni. Klodju għex 5 snin bħala eremita. Matul dawn is-snin huwa qatta żmien jistudja l-iskrittura. Dawn ma kinux snin moħlija għal prinċep li kien ħarab mill-qorti rjali biex jgħix ħajja dedikata lil Kristu. Għal din ir-raġuni l-artisti matul is-sekli dejjem urewh bil-Bibja f'idejh. Għalkemm qassam bosta rigali lill-oħrajn, kien hemm rigal wieħed li ma setax jagħtih, l-Ewkaristija, il-ġisem u d-demm ta' Kristu. In-nies irrikonoxxew dan u ħafna ħeġġew lil Ewsebju isqof ta' Pariġi biex jordna lil dan il-prinċep qaddis bħala saċerdot. L-isqof qabel ma dan u fis-sena 551 Clodold ġie ordnat saċerdot għall-Knisja ta' Pariġi u sar raj ta' raħal ċkejken li jikkonsisti minn irġiel u nisa foqra li kienu jistadu fix-xmara u familji bl-irtsiset fl-inħawi qrib Pariġi. Illum ir-raħal issa suborg ta' Pariġi jissejjaħ St. Cloud. Fir-raħal huwa uża d-doni tiegħu ta' fejqan, ta' pariri, ta' predikazzjoni u ta' ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija fil-ministeru tiegħu għall-poplu. Hekk kif għaddew is-snin, it-tzijiet tiegħu nidmu minn dnubietom u rrikonċiljaw ruħhom man-neputi tagħhom. Dawn it-tzijiet min-naħa tagħhom
Tawh lura ħafna kastelli, ereditajiet u artijiet, imma huwa bieħ xi wħud minn dawn il-proprjetajiet u qassam il-ġid tiegħu lill-foqra. U rċieva permess mingħand l-isqof Ewsebju biex juża porzjon żgħir ta' dak il-ġid biex jibni knisja bl-istess idejh, iddedika lil San Martin ta' Tours. Huwa kien jirradja dak il-ferħ kbir ta' qalb Kristjana mimlija bl-imħabba t'Alla. Ħafna irrikonoxxew dan fih u marru jgħixu ħdejh. Biż-żmien sar mexxej u għalliem ta' dawk li ssieħbu miegħu. Huma iffurmaw komunità reliġjuża mhux bħal kunvent jew monasteru imma assoċjazzjoni ta' persuni li dedikaw ruhom għall-imħabba ta' Alla u s-servizz tal-proxmu. Fl-aħħar 7 snin tal-ħajja tiegħu huwa għexhom f'din il-komunità marbuta mal-Knisja ta' San Martin ta' Tours. Indawwar mill-komunità huwa miet fil-paċi fis-7 ta' Settembru tas-sena 560 fl-età ta' 38 sena. Ismu sar l-isem ta' diversi bliet u rħula. Dawn jinkludu issa borg ta' St. Cloud ta' Pariġi u wara St. Cloud Minnesota. Id-djoċesi Kattolika tiegħu tqiegħdet taħt il-patroċinju tiegħu. Jispikka il-kuntrast qawwi bejn it-tzijiet li saħansitra waslu biex qatlu ħalli jaħtfu t-tron u l-prinċep żagħżugħ li t-tron kien jgħajjat lilu imma li għażel li jgħix il-bogħod mill-ħajja ta' lussu u ta' poter. X'jasal jagħmel il-bniedem biex jakkwista kemm hu possibbli flus u pożizzjoni tajba. Jaħseb li jekk fil-ħajja jkollu dawn it-tnejn u mbagħad jista' jserraħ rasu minn kollox u jgħix tranquill u jpappija tajjeb. Imma x'fettilu dan il-prinċep jibqa' jiġħad għal pożizzjoni bħal din? Possibbli li sab xi ħaġa aħjar milli jkollok il-flus, il-lussu, il-kumdità u pożizzjoni fejn tista' tikkontrolla lin-nies? Iva tassew. Fi Kristu sab kull ma xtaq li jkollu. Fl-imħabba tal-Ibn t'Alla li qat li kellu natura ta' Alla ma qatx ifittex tiegħu li hu daqs Alla, imma xejjel lilu nnifsu billi ħan natura tal-sir, sar jixbaħ lill-bniedem u der minn barra bħal bniedem, ċekken lilu nnifsu billi qobda sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib hekk insibu fil-ittra lil Filippin kapitlu 2 versi minn 6 sa 8. Meta wieħed verament jabbanduna kull ħaġa li jaf li ma toġobx lil Alla u jiftaħ qalbu għal dak li jrid minnu Alla, imbagħad jibda jduq u jagħmel esperjenza tanġibli tal-imħabba, tal-ħniena, tal-mudrija, tal-ħlewwa, tat-tjubija, tal-ħeġġa, taż-żbuħija, tal-għena u tas-slim ta' Alla. Huwa l-Ispirtu ta' Alla li jammar ġewwa fina li meta nħalluh jaħdem jagħtina li nifmu fl-imkien mal-qaddisin kollha x'inhu l-wisa u t-tul, l-għoli u l-fond tal-imħabba ta' Kristu. Narfu kemm din l-imħabba ta' Kristu tisboq kull erf biex nintlew bil-milja ta' Alla hekk insibu f'Efesin kapitlu 3 versi minn 18 sa 19. U la darba nintlew bil-milja kollha ta' Alla, tassew li xejn ma jkun jonqosna. Il-viżjoni tagħna tad-dinja u l-affarijiet materjali tieħu xejra oħra. Qisu bħal donnu nilbsu nuċċari ġdid li jurina kollox b'mod differenti. Nibdew narfu il-kobor u żbuħija ta' din l-imħabba ta' Alla li taqtalna l-għaġġ ta' qalbna u kemm huma insinifikanti u taxkil l-affarijiet tad-dinja li ħalluk dejjem bil-għaġġ u b'qalb vojta. U tassew li meta l-bniedem jakkwista dak li jkun ilu mxenna għalih, wara ftit dan jidraħ u jibda jixxenna u jara kif se jakkwista xi ħaġa oħra. Kif ġieli tisma' lil min jitkellem fuq minnu sinjur, għandu kollox u dejjem irid, qatt mhu kuntent, m'għandux xeba'. Għalhekk, fil-fatt, lil dan il-qaddis tal-jum irrifjuta l-ġid li kellu u taħ lil foqra,
biex hu jkun jista' jgħix ħajja kwieta u sempliċi, fqir imma sinjur fit-talb. Dan iġenna nirriflettu u nistaqsu lilna nfusna. Jien tassew nemmen u naraf l-imħabba immensa li Alla għandu għalija hekk li sar bniedem bħali biex ħalmew tas-salib bit-tpattija għal dnubieti. Jien infittex li ninħall minn rabtiet, vizzi, dnubiet u attitudnijiet ħżiena li jistgħu qed iżommu lil qalbi il-sira b'xi mod u ma tistax tirċievi l-imħabba sħiħa li biha Alla jrid ifawwarni. Kemm qed inwarrab miż-żejjed tiegħi u anki minn dak li hu tiegħi biex nagħtih lil min ma għandu kważi xejn u qed jgħix fil-faqar u l-miżerja. Kemm qed nagħmel ħilti biex ma nattakkax qalbi minn affarijiet ta' din id-dinja li ma jissodisfawx lil qalbi bħalma jista' jissodisfa Alla b'imħabbtu. Qed nagħti spazju biżżejjed għat-talb tiegħi ma' Alla f'post kwiet jew f'xi knisja tal-adorazzjoni. Kemm qed ninqata' minn mal-oħrajn biex inkun nista' nitlob għall-oħrajn għax nemmen li Alla jista' jagħtihom dak li għandhom bżonn aktar milli nista' nagħtihulhom jien. Talba. San Clodoald, prinċep għaqli, li llum tinsab is-salta ma' Kristu li wkoll fi żmien għażel li jkun fqir u umli għall-imħabba tagħna. Għatina li bl-interċessjoni tiegħek għalina narfu sewwa kif neqdew bil-ġid li għaddi, hekk li naslu norbtu qalbna biss ma' dak il-ġid li jibqa' għal dejjem, hekk kif għamilt inti. Amen.